Il-Ministru Miriam Dalli qed tibqa' tirrifjuta li tammetti li kollassat is-sistema tal-elettriku u li hemm bżonn investiment fl-infrastruttura. Waqt intervista mal-professur Andrew Azzoppardi fuq l-istazzjon 103, Miriam Dalli jurid biċċari li għadha ma tiċċaċċetta li pajjiżna jinsab fi kriżi nazzjonali. Ma da kollu f'daqqa, dan kollu f'daqqa, ġifieri dak ikkollassat is-sistema ġifieri. Għandek temperaturi estremi li mhumiex qegħdin jgħinu li joħolqu dawn it-tip ta' sitwazzjonijiet. Għax l-infrastruttura għandha bżonn tiġi rinnovata, naqblu? Ħadd rid jinqala transformer. Wa din l-intervista għal Ministru Miriam Dalli lanqas biss tat indikazzjoni dwar meta din is-sitwazzjoni se tiġi lura għan-normal u minflok hija kompli twaħħal fil-mewġa ta' sħana li qed taħkem lil pajjiżna. Dan ifisser li possibilment eluf ta' familji se jqattaw aktar ġranet bla dawl. Bil-heat wave li għaddejja, jiena ma nistax ngħidlek ser jonqsu l-ħsarat ser jiżdiedu ser jibqgħu kif huma. Dikjarazzjoni li tindika li dan il-gvern m'għandu l-ebda idea meta l-provvista tal-elettriku se tiġi lura għan-normal. Barra minn hekk meta l-Ministru ġiet mistoqsija jekk għandix tirreżenja wara dan il-falliment fis-settur tal-enerġija, hija nfexxet f'attakki partiġjani fuq il-Partit Nazzjonalista. Jispiċċat qalet li ma jinteressaħiex minn dak li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista, Andrew Azzoppardi ċanfar lil Dalli għal dan id-diskors. Ma tantx interessani onestament fiċ-ċirkostanti x'qed jgħid il-Partit Nazzjonalista. Waqt din l-intervista Miriam Dalli qablet mal-professur Andrew Azzoppardi li din is-sitwazzjoni tal-tuħ tad-dawl hija inaċċettabbli għalkemm beqgħet ma tat ebda soluzzjonijiet. Id-darba kellna numru rekord ta' ħsarat. Kellna każijiet, numru kbir minnhom fejn ċerta kellek ħsarat fuq iż-żewġ sorsi li jkunu qegħdin jiffurmaw. Julia Falzon għal Net News.